it-traffiku qawwili ilu jinġema' l-aħħarin fl-inħawi ta' qattartu għaż-żebbuġ wassal għal kritika qawwija mir-residenti tal-inħawi li mingħajr avviż sabu ż-żoni residenzjali fejn jgħixu imblukkati mit-traffiku b'devjazzjonijiet f'devjazzjonijiet. Iżda affaċċjat minn din il-kritika l-Ministru tal-Infrastruttura Ian Borch minn flok infex f'dawk li kkritikaw ix-xogħol li sar mingħajr konsultazzjoni. F'kumment lil The Times of Malta l-Ministru Borch qal li minn qed jikkritika x-xogħol qed jagħmel dan biss għaliex huwa kontra Central Link Project li huwa proġett totalment differenti mix-xogħol li għaddej bħalissa fiż-żoni interni ta' qattart. Sħansitra rrisponda l-kritika billi qal li mhux minnu li ma saritx konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali ta' qattart għaliex skontu ra korrispondenza li tmur lura x-xhur. Iżda l-Ministru Borch kien pront imgiddeb mis-Sindku Stefan Cordina li produċa korrispondenza uffiċjali li għaddiet bejn il-Kunsill u Transport Malta u li turi kif il-Kunsill li lu żmien jitkarrab għallaqa u li l-kondizzjonijiet mitluba mill-Kunsill u talbiet ripetuti għall-informazzjoni ġew injorati. Il-korrispondenza turi kif il-Kunsill Lokali talab li jkun informat bix-xogħol madwar xarejn ilu u bgħat diversi emails wara li ma ġiex imwieġeb. Dawn l-emails ukoll ġew injorati sakemm il-Kunsill kien sfurzat jitlob laqgħa urġenti li ġiet konfermata biss wara li x-xogħol beda. Sadattant l-Attard Residents Environmental Network innota b'sodisfazzjon li l-Ministru Ian Borch qed jammetti li traffiku li esperjenzaw eluf ta' sewwieqa huwa kawża ta' nuqqas ta' koordinament u pjanar anke għaliex Transport Malta naqset milli tibgħat uffiċjali biex jiggwidaw lis-sewwieqa.